Merba l-ura t-tielet u l-axar parti tal-program Pjazza, nfakarkom li din taraw dan il-beġġa wek fuq il-pavru tal-ġlek tagħna. Ovvjament dik hija simbolu tal-istrina, nfakarkom li l-għada tal-miliet qegħdin inħeġġu lil kulħadd biex jikkontribwixxi għal Malta Community Chest Fund. Xandira diretta anki fuq One, l-istazzjonijiet kollha televiżivi, bris il-dawk kollha li għandhom bżonn u ngħinu wkoll l-inizjattivi kollha li din isiru mill-Presidenza tar-Repubblika. Neddu għall-aħħar suġġetti li llum qed nilkom li se nitkellmu dwar il-kriminalità diġitali u miegħi fl-istudju għandi l-Ispettur Timothy Zammit li huwa mill-Cyber Crimes Unit tal-Korp tal-Pulizija. Sellimlek. Mela, din il-kwestjoni tal-kriminalità diġitali hija fenomenu li qiegħda tikber u tinfirex iktar u iktar ma mmorru, iktar nies qed jużaw il-computers u smartphones, ovvjament il-kriminalità sabet niċċa oħra minn fejn tidħol u tagħmel il-flus. Però hija interessanti li l-ġimgħa li għaddiet tħabbar li l-ħidma tal-Pulizija Maltija fil-ġidla kontra l-kriminalità diġitali ħadet svolta oħra permezz ta' sħubija fi proġett imsejjaħ No More Ransom. Spjegali x'inhi di No More Ransom. Tajjeb, il-No More Ransom hija inizjattiva li bdiet mill-Pulizija Olandiża flimkien mal-Europol u żewġ kumpaniji privati, il-Kaspersky u l-Intel Security, li permezz tagħha tiġi indirizzata dik li hija magħrufa bħala ransomware. Issa biex nispjegaw x'inhu. Eżatt, ir-ransomware huwa xejn li f'programma li tsjus li permezz tiegħu qiegħed iwaqqaf lil persuna milli tagħmel użu mill-kompjuter tagħha sakemm hi ma tħallas ir-rikat. U kif issir di, pereżempju? Tajjeb, huwa programma li tsjus huwa virus tal-kompjuter li bażikament inti qed jinfettalek il-kompjuter u qed iwaqqfek milli inti tagħmel użu normali tal-kompjuter tiegħek. Biex terza persuna li inti ma tkunx taf min titfalek virus għax tiftaħ xi email ħażina jew whatever. Eżatt. U jieħu kontroll tal-kompjuter tiegħek. Bażikament inti eżatt qed waqfek milli tuża l-kompjuter tiegħek u qed jitolbok rikat. Ir-ransomware ilna nintaqgħu miegħu mill-2012. Ġifieri ġrat Malta di. Ġifieri iva huma għexieren jekk mhux mijiet it-telefonati li Cyber Crime Unit irċevit f'dan ir-rigward. Tajjeb li ngħidu li r-ransomware fil-bidu tiegħu sempliċement fil-bidu kienu waqfek milli tuża l-kompjuter, madankollu d-dokumenti tal-individu kienu jibqgħu intatti, allura forsi għal dak li jkun sempliċement kemm ineħħi l-virus u jkun jista' jkompli juża l-kompjuter b'mod normali. Ir-ransomware żviluppa u llum il-ġurnata apparti mill-fatt li qed iwaqfek milli qed tuża l-kompjuter għax għandek il-virus fuq il-kompjuter tiegħek, qiegħed joħodlok possess tad-dokumenti tiegħek għaliex qed jagħmellek dokumenti tiegħek encrypted, jiġifieri bażikament qed jagħmellek password fuq id-dokumenti kollha tiegħek u inti mingħajr il-password ovvjament ma tistax tara d-dokumenti tiegħek stess. Allura huwa jitolbok il-flus. U l-kriminal qed jirrikattak biex inti taċċessa d-dokumenti tiegħek stess. Saret realtà qawwija di? Saret realtà qawwija, sfortunatament huma diversi l-individwi kif ukoll kumpaniji partikolarment dawk żgħar li sfaw vittmi ta' ransomware. Tajjeb li ngħidu li forsi kumpaniji daqsxejn ikbar li jkollhom ammont ta' backups, forsi jsibuha daqsxejn iktar faċli biex iqumu fuq saqajhom, madankollu kumpaniji żgħar jew nkella partikolarment individwi li ma jkollhomx backup tad-dokumenti tagħhom, ġifieri ma jkollhomx kopja oħra tad-dokumenti tagħhom. U allura meta inti għandek l-unika kopja tad-dokumenti tiegħek, speċjalment dawk id-dokumenti li għandek bżonn għax-xogħol tiegħek, f'daqqa waħda ma tistax inti taċċesshom, inti litteralment tiġi tieqaf ma tistax tkompli bix-xogħol tiegħek. Allora x'jista' jagħmlu n-nies jekk ikun hemm individwu li jkun qed juża l-kompjuter u biżball jiftaħ attachment li jkun jiddownloadjalu virus u li jispiċċa vittma ta' ransomware. Permezz tal-proġett No More Ransom fil-verità, apparti mill-fatt li qegħdin ngħaddu iktar informazzjoni dwar dan il-fenomenu kif wieħed ukoll jista' jipprevenu lilu nnifsu, qegħdin nagħtu wkoll rimedju fuq wħud mill-każijiet ta' ransomware. Jiġifieri persuna llum il-ġurnata jista' jidħol fuq il-website nomoreransom.org, hemmhekk jista' jidħol, jista' jekk huwa infettat bil-ransomware, jista' jsegwi l-istruzzjonijiet li hemm, bażikament hemm żewġ mistoqsijiet li wieħed irid jirrispondi, japplowdja wieħed mill-files tiegħu li huma encrypted, li huma password protected, il-port, il-website stess ħadd tiċċekkja hemmx rimedju għal dak ir-ransomware partikolari u fuħut mill-każijiet wieħed jista' jieħu lura mbagħad aċċess għad-dokumenti tiegħu għaliex il-website ser tipprovdilek anke l-password li inti jkollok bżonn b'xejn u mingħajr flus, mingħajr ħtieġa li wieħed iħallas ir-rikatt. Għalkemm dwar Cyber Crimes Unit, dan huwa unit fejn dan il-Korp tal-Pulizija li jħossib investigazzjonijiet marbutin ma' l-użu tal-computers u l-użu ħażin tal-computers. U ovvjament
kemm il-tirċivu rapporti? Huwa faċli tinvestigahom dawn l-istejjer? Huwa diffiċli, mhux faċli u dejjem qed jinvolvi, ġifieri rridu nżommu ruħna aġġornati anke mal-iżviluppi fit-teknoloġija, rridu nżommu ruħna aġġornati wkoll mal-mezzi soċjali li nies qiegħda tuża barra. Il-mument ġala darba aħna tinżommu ruħna aġġornati qed komplu nkunu effettivi. Tajb li ngħidu s-Cybercrime Unit ġiet imwaqfa fl-2003, ġifieri qegħdin nitkellmu kważi 14-il sen ilu. Fl-ewwel sena tagħha Cybercrime Unit investigat madwar 50 rapport, ġifieri qed nitkellmu medja ta' rapport wieħed fil-ġimgħa. Sena li għaddiet missejna kważi 900 rapport, ġifieri qed nitkellmu medja ta' 2-3 rapporti kull rapport ma jwaslu għal prosecutions daw? Iva, f'numru ta' każijiet is-Cybercrime Unit li l-iskop tagħha huwa li tagħti assistenza teknika f'investigazzjonijiet. Ix-xogħol ta' Cybercrime Unit ovvjament ikollu l-eżut tiegħu naddu riżultati lill-investigaturi mbagħad il-persuni jiġu mresqa. Li huma l-iktar individwi huma vulnerabbli għal dan it-tip ta' reati huma diversi l-etajiet? M'hemmx profil. M'hemmx profil għall-kriminali li qed jagħmel użu ħażin mit-teknoloġija, m'hemmx profil għall-vittma. Kull min qed imisla t-teknoloġija huwa vulnerabbli daqs kwalunkwe persuna oħra. Importanti li wieħed joqgħod attent u jkun konxju tal-reperkussjonijiet ta' dak li qed jagħmel, speċjalment meta inti qed tiġi mitlub biex tgħaddi informazzjoni tiegħek, meta inti qed tiġi mistieden biex tikklikja fuq links jew tidħol fuq websites li inti ma tafx kemm huma affidabbli, meta inti qed tirċievi komunikazzjonijiet ma' persuni li ma tafx u dawn jew qed jitolbuk flejes jew kellha xi forma ta' informazzjoni. Ħafna nies jiġu mal-ewwel quddiem il-pulizija jew jistħu jew pereżempju jkun hemm xi rikatti permezz tal-internet, jiġifieri permezz tal-emails, jew inkella l-użu tal-smartphones, dawn kollha jitlu fl-istess livell ta' jew linja ta' cybercrime. Hemm min joqgħod lura partikolarment fl-erja ta' fuq din li konna qed nitkellmu llum ta' ransomware, nafu li huma diversi nies li jkunu affettwati li ma jmorrux għand il-pulizija ma minflok jiddeċidu li jirrikorru għand forsi l-IT technician tagħhom għaliex dak il-mument partikolari huma jkunu jixtiequ li jsolvu l-problema tagħhom mhux li jqogħdu jagħmlu rapport mal-pulizija. Aħna permezz ta' dal-appell qegħdin nappellaw lin-nies li anke jiġbdulna l-attenzjoni meta jintaqgħu ma' każijiet ta' ransomware, dan għaliex anke permezz tal-Europol illum il-ġurnata l-Pulizija Maltija għandha l-faċilità wkoll li tagħmel analiżi tal-malware. Jiġifieri meta wieħed qed jgħaddilna meta wieħed qed jgħaddilna samples ta' malware samples ta' viruses, dawk inkunu qegħdin ngħadduhom il-Europol u permezz anke tal-Europol il-Europol tkun qed tagħmel l-analiżi tagħha tgħaddilna riżultati l-iskop aħħari huwa li nistgħu forsi nidentifikaw il-persuni li hemm wara dak il-virus kif ukoll anke l-intejbu s-sigurtà tal-internet. Ovvjament, aħna s-soċjetà tagħna anke l-anzjani saru jużaw il-computer. Dawn huma ta' attenzjoni partikolari għall-pulizija fis-sens li jista' jkunu l-iktar vulnerabbli? Iva, l-anzjani bħal persuni oħrajn huma vulnerabbli, l-anzjani forsi huma dik il-faction tas-soċjetà li ma twildux fit-teknoloġija kif forsi twildet il-ġenerazzjoni tal-lum, allura importanti li iżommu ruħhom aġġornati huma wkoll. Inizjattiva ħelwa li kellna ħafna fil-fatt is-sena li għaddiet kienet inizjattiva fejn permezz tal-Active Aging Unit konna dwarna daycare centers tal-anzjani kollha f'Malta Għawdex u konna minna sessions żgħar mal-anzjani li kienu fl-ewwel parti kienu qegħdin jiġu murija manka permezz tal-Communications Authority kif jużaw l-internet u kif jużaw it-tablets u mbagħad konna din inżuru aħna dawn l-istess daycare centers u nispjegawlhom anke dwar għal xiex għandhom joqogħdu attenti. Dawn il-messaġġi li rċievu għandi lajnu bżonn lajnuna finanzjarja ibgħat lil flus min ikun. Ekku. Jispiċċa. U kienet inizjattiva sabiħa ħafna li anke ħadna gost ħafna biha xi forsi xi ħaġa differenti anke mis-soltu għalina. Tibiti Zamit, minnaħa tal-Cybercrime Unit, grazzi ħafna tal-li kont magħna. Wasalna fit-twim dan il-programm ieħor. Ħanieħu l-opportunità li nselmu wkoll il-pulizija kollha li qegħdin jaħdmu, nselmulhom u nawguralhom il-militu l-sena l-ġdida mimlija rizq. Ovvjament dawn huma nies li jaħdmu għalina waqt li aħna nkunu qed niffesteġġaw ikunu qegħdin biex jiżguraw is-sigurtà tagħna. Il-programm tagħna spiċċa hawnhekk aħna nġiddu l-appuntament tagħna l magħkom għal għada fis-6:30 li huwa il-bidu tax-xitwa 21 ta' Deċembru u l-iqsar ġurnata. Semmilkom.